nilqawkom eżas aħwa Maltin u għawċin għal messaġġ ieħor minn ġewwa River of Love. Nemmen li dal-messaġġ ħajkun ta' inkoraġġiment għal kull wieħed waħda minnkom. Itolbu miegħi mal-ewwel ħallu morru dirett u mal-ewwel fil-kelma tal-mulej lejla. Kulħadd jitlob warajja, Missi Qadis, grazzi tal-kelma tiegħek. Iftaħi għajnejja, għatini revelazzjoni tal-kelma qaddisa tiegħek mulej. Jina les nirċiv il-kelma tijak mulej u għattu għattiktar ma nerġa nkun l-istess iktar niddikjara li l-Bibja hija l-kelma talla minn Ġenesi sal-Apokalissi. Nemmen li jien għandi dak kollu li Alla jgħid li jien għandi, jien dak li Alla jgħid li jien u jien kapaċi għal dak kollu li Alla jgħid li jien kapaċi. Jina les għal-kelma tijak u għattu għattiktar ma nerġa nkun l-istess iktar fissem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja. Gloria al-mulej. Ħamorru fi ktib ta' anzi, ħanori ħanilkom fejn huma l-iskritturi, ħanaġu daqsxejn. Illum xaqt nitkellem fuq il-jien hu. Il-jien hu. Però ħan nitkellem minn żewġ lati. Number one, l-isem talla huwa il-jien hu. Naf li hawn min jgħid li huwa Ġehova, ma ismu propja huwa jien hu, jew Jahwe, jew Judhe, Jahve. Jien hu. Il-fatt li jien hu għandek ħafna x'tista' tifhem u tistudja u tibbenefika minn dak l-isem. Però ħanejlkom xejn malajr. Fil-ktieb ta' Esod kapitlu 3, vers 14, meta Alla jirrevela lilu nnifsu lil Mosè, jgħidlu lil Mosè ismi. Issa Alla se tawża ħafna smijiet oħra, infatti fil-Bibja hemm ħafna ismijiet li juru jirrevelaw xi attribut lejn minu Alla. El Shaddai, El Elyon, Alfa u Omega, ħanaraw xi ħaġa minnhom daw. Però dakinhar meta qallu meta jiena ħanibatek għallu lit Iżrael li kienu l-Eġittu, għalhom min ngħid li jint min batni? Għalilhom jien hu batek. Jien hu dak li jien hu. U hekk mar jgħid Mosè lill-ulied Iżrael. Interessanti li Ġesu ukoll jgħid l-istess kliem. Fi Ġwanni kapitlu 8, Ġwanni 8 jgħid ukoll li jien hu. Ġwanni 8 vers 24, Ġesu jgħid lill-Farizej jekk intom ma temnux li jien hu, intom tmutu fid-nubietkom. Mhux ħanitkellem mill-lat teoloġiku ħafna lejla, ovvjament il-messaġġi kollha jridu jkunu teoloġikament korrett. Imma din hija teoloġija profonda. Id-divinità u l-identità verament ta' Alla li hija l-istess fi Kristu u hija l-istess fi Spiritu Santu. All right? Però ħalli nirrispondi mistoqsija daqsxejn qabel ma mmur għat-tieni parti tal-messaġġ. Bosta nies ara ħanejt pereżempju waħda mill-problemi jekk mhux l-ikbar problema tal-Kristjaneżmu taf x'inhi? Id-divinità ta' Kristu. Sakemm huwa profeta tajjeb jaċċettawk. Sakemm huwa raġel tajjeb jaċċettawha. Però once li tgħidilhom li Ġesu Alla li jibda jimmanifestaw id-demonji. U din issiba madwar id-dinja kollha. Però b'mod speċjali anke f'ċertu reliġjonijiet, pereżempju anke fix-xhieda ta' Ġehova. Però wkoll fl-Islam. Bosta Musulmani isaqsu fejn Ġesu jgħid li huwa Alla. Turrum messaġġi, versijiet u anke hemm post sinifikanti b'mod l-aktar ċar fejn Kristu Ġesu jgħid li jien Alla li jista' kollox. Fejn idi fil-Bibja? Jiena nisma' ħafna messaġġi fuq YouTube. U jaħasra ċertu Kristjani ma jafux laqqas il-Bibja tagħhom stess, which is a great pity. U lejla please iftakruha din. Apparti li Ġesu ma ġiex imħaġġar għax kien profeta tajjeb, laqqas ġie mħaġġar għax kien jagħmel mirakli. Ġwanni kapitlu 10 bl-aktar mod ċar jgħidha, meta rridu jħaġġruh il-Ġesu
Ġesu għallu għal xiex tridu tħaġruni. Għalli ma opra tajba tridu tħaġruni. U għabżu l-Farizej għallu mux għax inti għamilt opra tajba, irridu nħaġruk, għamma xinti ed-dawa pratikament, għax inti li n-bniedem għamilt li l nifsek daqsalla. Mela fem uħsew. Jehovah's Witnesses, mintom xif moħsew, għax kiku kontu intom Jehovah's, kiku ma tkunux kad ħagġruħ, imma xillut fem moħsew, rridu jħagġruħ, għax kienu għed jifmu sew, li ġesu għed jidlom, jienu bħalma dak li Alla revali li nifsu fil-ktib ta' Jesodu, il-jienu l-Alla tal-eżerċti, l-Alla ta' smewutu tal-art, il-ħalli u l-kreatur kolla. Allura, din ukoll hija problema mal-Islam. Però l-Islam, jekk inti tistudja l-Islam sew, tispiċċa ssir Kristjan. Għaliex? Għax Alla wkoll, Alla li jitkellem fih fil-Koran, ukoll jgħid li huwa l-alfa huwa l-omega, il-bidu huwa tmiem. Għata min jgħidha dik. Alla il-jienu fit-Testament il-qadim u Alla il-jienu inkarnat fit-Testament il-ġdid Ġesu Kristu. U wkoll jgħid jiena l-alfa u jiena l-omega, jiena l-bidu u jiena tmiem, eżis Musulmani. Jekk inti tħobb il-verità, jekk inti ma tħobbx il-verità, m'intix denju tal-verità, ma jixraqlekx tħobb il-verità u laqas issiba. Imma jekk inti tħobb il-verità, mur qalleb il-kodba mqazza. U mur sib li Ġesu Kristu jgħid jienu u għalhekk ridu jħaġruh il-lut. Dak li mardux jagħmlu fih. U mbagħad ħanejdlek skrittura waħda, ħanejdlilkom skrittura. Mela, grazzi Ġesu. Number 1, fil-ktib ta' sura, fil-ktib ta' Koran, sura 57, vers 3, araw x'jgħid. Jgħid jiena l-alfa u jiena l-omega, jiena bl-Ingliż jgħidlek I am the othermost, the innermost. He is fully aware of all things. Jiġifieri jaf kollox. Però fil-ktib ta' Apokalissi, morru ħanorikom di skrittura. U din imma morrizzawa, Apokalissi kapitlu 1, morru hemma lajr. Il-jienu ibiddel kollox f'ħajtek. Morru hemma lajr. Apokalissi 1. Vers 8. Jienu huwa l-alfa u l-omega, min qed jitkellem? Ġesu, Musulmani. Intom tgħidu li Allah huwa l-alfa u l-omega. Għandna problema. Meta jsaqsukom uru l-iskrittura fejn Ġesu jgħid li jien Alla bl-aktar mod ċar. Bingo. Ħafna jinsew il-ktib tal-Apokalissi. Tafu l-ktib tal-Apokalissi huwa Vanġelu ieħor. Vanġelu huwa parti mill-Vanġeli. Aħna ngħidu li għandna 4 Vanġeli, mhux veru, għandek turrum. Anke l-atti tal-Apostli Vanġelu, il-Vanġelu skont l-Ispirtu Santu. L-istess Ġwanni li kiteb Ġwanni huwa l-istess Ġwanni li kiteb l-Apokalissi. Hello? Amen? Mela, Ġesu qed jgħid għal Jehovah's Witnesses ukoll, għal dawk li intom ma tridux tammettu li Ġesu Kristu huwa Alla nnifsu, huwa l-jienu, imma l-importanti din importanti li jienu, mhux inkont u laqas inser inkun jienu. Qed tifhmu jienu? Jahwe! Issa xi ħaġa interessanti fil-ludi, ma nafx kontux tafu, taf xi tfisser il-kelma jienu? Bl-Ingliż ngħid aħjar. Hand behold, nail behold. Hand behold, nail behold. Kontu tafu għadinin? Ek tfisser fil-ludi. L-Alla li xi darba kien ħajjisir bniedem u jiġi msallab u mtaqqab għal poplu tiegħu. Mela, halleluja. Jien huwa l-alfa u l-omega, Ġesu qed jitkellem fl-Apokalissi kapitlu 1, din fit-Testament il-ġdid. Jgħid il-mulej Alla li hu li kien u li għad irid jiġi dak li jista' kollox. Ġesu, eżis Jehovah's Witnesses, huwa Alla li jista' kollox. Issa ħanejdulkom kemm hija perikoluża din jekk ma temnuhiex. Ġesu jwissi, jekk inti ma temminx li jienu, int tista' tkun ta' fir-reliġjon kollha, l-kotba kollha, tmur il-quddisat kollha, s-sinagogi kollha, il-kingdom calls kollha u xorta tintilef.
Għaliex jekk ma temminx fid-dividina ta' Kristu, inti Ġesu qed jgħidlek bl-aktar mod ċar Ġwanni 8:24. Tmut fid-nobietek. Ġifieri laqqas ikollok nob wieħed maħfurat. Ħankomplu, vers 17. Ara ġejja, eżis Musulmani u Jehovah's Witnesses. U daw kollha li intom ma tidux temnu xem miktub bl-aktar mod ċar. Jien kif rajtu waqajt isni mejjed f'riġlejh. Iżda ura sa idu l-jaminija fuqi u qalli, tibżax, jien huwa l-aħħar u l-ewwel u l-aħħar. Musulmani, sura kapitlu 57, vers 3, jien huwa l-ewwel u l-aħħar. Jien kont mejjed, mela Alla jista' jmut. Alla ma jistax jmut. Ġismu mit temporanjament. L-ispirtu tal-Alla ma jistax jmut. Infatti l-ebda spirtu ma jmut. Kontu tafu l-ispirtu ma jmutx? Tifmu? Meta hawnhekk miet, mhux Alla miet, u xi kultant jgħidu allura Alla miet allura ġar fidis dak il-ħin id-dinja kienet mingħajr Alla. Għalix tittefem jekk trid. Tifhem li Alla huwa tlieta f'wieħed. Moħħi ma nistax nifhimha di, ma nistax ninnega għax hija revelazzjoni li ma bdietx minn Ġesu, bdiet minn Ġenesi. Alla qal ejjew nagħmlu l-bniedem fuq ix-xbija tagħna u fuq is-sura tagħna. Anyway, fil-ktib ta' Salmi, fil-ktib ta' Eżajja, huwa eben ma fl-istess huwa Alla li jista' kollox. Huwa il-ħaruf imma fl-istess ħin ukoll huwa r-raj. Huwa l-iskjaf u fl-istess ħin huwa s-sit. Għaliex huwa kollox. Fih hemm il-qofol tad-divinità sħiħa Kolossin kapitlu 3 vers 9 u vers 18 u 19. Fih hemm il-qofol tad-divinità sħiħa f'Ġesu. Jista' jkollok il-qaddisin ta' Ruma kollha u jekk ma jkollokx il-Ġesu Kristu bħala il-jienu fil-ħajja tiegħek, iqqasnu b'wieħed m'għandek maħfud. Ġesu qal il-Ġwanni, tibżax, jienu l-ewwel u l-aħħar, jiena l-ħaj, jien kont mejjed u wara issa jiena ħaj għal dejjem ta' dejjem. U għandi jinsabu l-infitaħ tal-mewt u tal-post il-mejtin. Da biex ngħidulkom kemmi qawwija meta Alla tgħid jienu. Halleluja. Ġesu Kristu qal l-Abram meta qal fi Ġwanni 8 vers 58. Qabel ma kien Abram jienu. U għallu din kienet dawa. Fi Ġwanni 18 vers 4 sa 6. L-istess jgħid jienu. Egoemi. Meta ġew jarrestawh fil-ġnien u għalulu s-soldati qed infittxu il-Ġesu ta' Nazaret. U kif qal jienu, saru tapit kollha b'kelma waħda ta' jienu għax ir-rilisja naqra l-qawwa li skont l-iskrittura kienet iżomma lura. Xinkella ma setax ma kienux ma jkunx l-ebda armata fid-dinja fil-infernu fuq l-infern ma kien jkunu jistgħu jisalbuh inkella. Imma il-moment li r-rilisja naqra qawwa, that's it. Aħseb wara la jiġi it-tieni miġġa ta' Ġesu Kristu tintela s-sema bl-anġlu bl-arkanġlu għaddisin jiddi l-om dak il-ħin kollha jaraw. Xil-Bibja tgħidlek kollha tajn, inkluż l-om taf li inti dak il-ħin l-obja kollha jibdew jaraw. Ħajsir miraklu tal-om jibdew jaraw dak il-ħin. Kollha ħajjisimgħu, xil-Bibja tgħidlek kollha jridu jisimgħu it-tromba. Ħadd ma jgħid x'kien dak? X'kien ma smaj. Hallelujah to Jesus. Gloria al Mulej, amen. Thank you, Lord. Meta Ġesu qal fil-ġnien jienu,
Il-Bibja tgħidlek li s-soldati kollha waqgħu taħt dik il-jien hu. U dak il-jien hu reġa' ġej fis-smewwiet. B'kull qawwa mingħajr riservi d-darba. Halleluja. Ħanejdilkom x'qal Ġesu fuq innifsu il-jien hu. Mhux kollox, ħanejdilkom xi ftit minnhom. Jien hu l-ħobs tal-ħajja. Jien hu l-ħobs tal-ħajja. Jekk għandek il-ġuħ, il-jien hu jitimek. Jien hu id-dawl tad-dinja. Jekk tinsab fid-dlam, Ġesu itik id-dawl. Jien hu l-bib. M'hemm bżonn tfittex bib, Ġesu jiftaħlek il-bibiga għax huwa l-bib prinċipali. Jien huwa ir-raj tajjeb. M'għandekx għalfejn tħossok mitluf għaliex Ġesu bħal raj tiegħek jiggwidak u ma jħallik qatt minn taħt ħarstu. Jien hu l-qawmin u l-ħajja. Halleluja. M'hemm l-ebda mewt ma' Ġesu. Ma barra minn Ġesu m'hemmx ħajja. Jien it-triq, il-verità u l-ħajja. Jekk titissib it-triq ta' ħajtek, jekk titissib l-iskop ta' ħajtek, jekk titissib il-verità, Ġesu huwa r-risposta tiegħek. Jiena d-dilja vera. Jekk trid il-ken, jekk tittara frott f'ħajtek, tkun imħawwel u trid tkun xejdu l-kelma miżbur fid-dilja. Jiena l-alfa u jiena l-omega, il-bidu u tmiem. Dawn kollha fil-iskrittura, dawn kollha fil-Vanġeli. Halleluja. Glorja lil Mulej. Mela issa tilkom min huwa Alla vera. Imissa ngħidilkom din. Peress il-jien hu jien dak li jien. Peress il-jien hu dak li jien. Battuha? Halleluja. Peress il-jien hu dak li hu. Dak li jien. Xaġa interessanti li jiena llum sew jiena u Marti bħala ġenituri daw iż-żewġ tfal li għandna Ġosea u Mikajas u lidna u jġorru d-DNA tagħna naturali, anke d-DNA spiritwali. Imma Ġosea u Mikajas huma llum dawk li aħna għamilna. Mhux bit fil-ġisem, imma wkoll l-identità tagħhom. Ġosea u minnu, Mikajas u minnu, għaliex dak li għal daw l-aħħar 15 sena kull jum ngħidulhom min huma. Tabdu xi ħaġa intom? Huma dak li jien ngħid li huma, mhux dak li intom tgħidu li huma, mhux dak li d-dinja tgħidu li huma, dak li jiena ngħid li huma. U peress li jien il-missier, li mill-missier toħroġ l-identità, kontu tafu li l-missier jagħtik l-identità, għalhekk għandna ħafna Kristjani orfni. Il-missier huwa dak li jagħti l-identità, allura issa dak li l-missier u lidu. Jekk missierna ta' smewwiet u għal-jien hu, aħna li aħna u lidu, aħna wkoll dak li aħna skont il-jien hu. Tabdu xi ħaġa? Halleluja. L-identità tagħna tiġi minn dawk li jagħtuna twelid. Dawk li rabbuna. U jekk l-affarijiet joperaw sew kif suppost, dawk li rabbuna u jwelduna jgħinuna biex aħna nsiru l-irġiel u n-nisa li nistgħu l-aħjar li nkunu. Jagħtuna d-disciplina, jittrejnjawna, jikkoraġġuna, jinkoraġġuna, bħalma jgħidu bl-Ingliż, speak sense into your life. Jgħidu jirrilisjaw u jiddikjaraw ħajja fuq ħajtek. Tiddisciplina tfisser li titrenja, tiggwida u li tallem. Kemm iktar Alla. Kemm iktar Alla. Ta' spiss jgħidu li jgħidu li mamma mija u lidek, ishom gordin ieħor 20.
Għaliex ma jgħidux hekk fuqi, fuqek, fuqna. Suppost meta jaraw jgħidu isek Alla żgħir ieħor imqaxxer. Intom tafu l-Iskrittura tgħidlek li inti għandek in-natura divina ta' Kristu? Kontu tgħidu, tiftakru? Tiftakar kont qedtilkom xi ħaġa lilkom ħanaqbad issa. Il-Kristjani kollha li jgħidu jaħnu midinbin. Number one qed morru kontra l-Iskrittura u t-tieni qed gidbu lil missierkom. Missieri mhux midneb. Kont midneb. Imma mbagħad wellidni il-ġdid u tani in-natura tiegħu. Għaliex dak li jienu u dak il-jienu jienu. Halleluja! Amen! Mux għad ngħidlek dak li hu jien inħoss. Xi kultant ma tħossokx bħal jienu. Issa il-jienu kbir, Jahwe. Jien minix Jahwe, minix is-Salvatur tad-dinja, minix Alla l-Kreatur, naf. Imma se nafti. Imma kulħadd jaf li aħna kreati fi ġbija tiegħu, fl-immaġni tiegħu, nixbħu lilu. Hekk tgħid l-Iskrittura? Li aħna ġejna maħluqa fi ġbija u s-similitudni tiegħu. U meta aħna ġejna mwilda minn ġdid kreati fi Kristu Ġesu, aħna rċevejna dak li konna tlifna meta daħal id-dnub fid-dinja. Ġejna rrestawrati. Għalhekk il-bniedem li ma jitwilidx minn ġdid, għalkemm bħala il-kreazzjoni oriġinali tiegħu kienet minn Alla, però peress li huwa maqtuħ minn Alla, l-identità tiegħu tilifha. Issa din importanti għaliex? Għaliex id-destin tiegħek, il-futur tiegħek, il-pjan tal-Alla tiegħek, fejn sejjer x'ħadd tagħmel x'kien kapaċi huma kollha marbutin ma' min int. U inti suppost jienu fi Kristu imbierek, fi Kristu jienu. Jien imfejjaq, jien imbierek, jien rebbieħ, jien suċċess. Dak li tgħid il-kelma tal-Alla da. Imma aħna u għavolja bosta Kristjani forsi li twildu miġdiet u sabu s-salvazzjoni grazzi mulej li l-iktar hija ħaġa importanti. Però għadhom ma ġeddewx, mhux qed iġeddu fehmithom xejn il-kelma tal-Alla fuqhom. Jekk Ġosaja u Mikajas jgħidu xi ħaġa li tmur kontra dak li ngħidilhom jien fuqhom minn infushom, number one ngħidilhom dak min qalilek. Min qallek li inti ma tistax? Min qallek li inti m'intix kapaċi? Min qallek li inti m'intix ħajrnexxielek? Li toffendini u tirrabjani meta nisma' li din jitkellemek, għax mhux hekk nitkellem fuqhom. Daw huma mrobbijin jistgħu li huma kapaċi jelbu d-dinja kollha. Hekk huma mrobbijin. Dawn huma mrobbijin li ma jistgħux mhux ħajibżgħu mill-ebda demonju għax għandhom l-awtorità kollha investita fihom fi Kristu Ġesu biex ikaċċuhom. Dawn mhux imrobbijin jibżgħu. Dawn mrobbijin mimlija kuraġġ, mimlija fidi, jafu l-kelma, jiċċilgħu anke li teoloġikament. U jistraċċaw li kolli nagħmel riċerki. Qed tifhem? Halleluja. Amen. Grazzi mulej. Gloria lil mulej. Thank you Jesus. Mela kulħadd jgħid miegħi għaliex jienu mela jien ħanejkom aħwa, fil-ktib tal-Proverbji 18, 21, Ġakbu 3 vers 10, Mattew 12 minn vers 32 sa 35, u bosta passiġġi oħra sa fit-tespendiġidu qadim. Bl-aktar mod ċar, Ġakbu li trabba ma' Ġesu, fid-dar ta' Ġesu, jgħidilna kemm importanti li toqgħod attent xi joħroġ minn fommok. Oqgħod importanti xejn. Isimgħuni, jekk jiena u inti ġejna kreati minn ġdid kreaturi ġdida fi ġbija ta' Kristu, jiena suppost kliemi jrid ikun bħal ta' Kristu.
M'għandix dritt, number one, jiena ma għamilx li nifsi, ma fdejx li nifsi, ma salvajx li nifsi, ma krejajx li nifsi, u ma tax li nifsi id-destin tiegħi u l-identità tiegħi. Dak biss għandu dritt jgħidu fuqi min ikkrejani u min fdini. Għattifem? Għalhekk jiena u inti, jekk ngħixu b'din ir-revelazzjoni, ma tistax tgħid ċertu affarijiet laqqas fuq nifsek. ċertu Kristjani kif jitkellmu jaħsbu għax tkunu umli. U d-dimalla qed actually qed tgidbu lil Alla u l-demonju tkun qed tpaxxih għaliex ħafna ma jirrealizzawx il-kliem li joħroġ minn fomna huma ċertifikat u legaltà biex ix-xitan jista' jużhom kontra tiegħek stess. Ma nafx hekk qed tifhmuni sewwa? Words are legal agreements. Are you aware? Words are legal agreements, mhumiex just kliem. Għalkemm aħna għandna l-espressjoni paroli fil-vojt, però fil-versenza tal-kelma m'hemmx paroli vojta. Kollha għandhom destin u għandhom missjoni. Il-moment li toħroġ minn fommok bħal mejt il-Malti timla dinja. Tifhem? Qed taqbel hemm bil u jew taqbel ma dak li Alla qal fuqek, jew taqbel ma dak li l-għadu u d-dinja jgħid fuqek. Amen? Halleluja. Inti fuq xi qed timmedita kuljum. Fuq xi tħalli il-kliem li ġej minn fommok jiġi influenzat. X'qed tħalli jimlilek qalbek kuljum. X'qed tħallilek innifsek tisma' u tagħti widen kuljum. Infatti tiftakru għal kulħadd minnkom tafu l-istorja ta' David u Golija. Tiftakru għal l-istorja ta' David u Golija? Tiftakru għamlu 40 jum jisimgħu it-teddid, it-maqdir, l-attakki tal-Filistini in-nistalla. Tiftakruhom? Tiftakru l-istorja? Għamlu 40 jum jisimgħu it-teddid tal-Filistin. U beżaw. Ġi David li ma kienx għamel dak l-40 jum jisma' dak it-teddid u l-gideb, u għalhom da min jaħseb li hu. Dar ma min jaħseb id-dilja. Mela ma jafx li aħna jew jien huma wkoll ma u tkellem għalih. Għal da kif qed jitkellemek? Għal da m'għandux patt ma' Alla. Għal jiena nitkellem illum bl-awtorità u bil-patt li għandi l-Alla. Miegħi u meta jitkellem jien daqsi kieku Alla tkellem. Dik tieħu xejra ta' revelazzjoni ġdida. Għax jekk inti vera temmen inti ambaxxatur ta' Kristu fuq din id-dinja, l-ambaxxatur jitkellem il-lingwa tas-saltna. Ta' minn fejn ġie mibgħut. Tabdu xi ħaġa dawn. Għalhekk importanti tkun taf x'jgħid Alla fuqek biex ma tirrepetix jgħid id-dinja fuqek għaliex l-Alla ta' id-dinja mhux il-jien hu. L-Alla ta' id-dinja huwa il-jien minix. Minixu. Int ma tistax, int mhux ħajr nexxilek. Għax hekk hu. Naklim id-demonju mhux iklim Alla. Ħafna jaħsbu li qed ikunu umli, li qed ikunu huma ignoranti għal dannu tagħhom infushom. Għax il-Kristjan jitkellem bħal missieru. Ġesu x'qal? Jiena ma ngħidilkom xejn ħlief dak li nisma' l-missieri jgħid. Taf li inti tista' tgħid l-istess kliem? Jien ma ngħid xejn ħlief dak li nisma' l-missieri jgħid. Missierek x'jgħid fuqek? Ma nafx qal missierek tad-dinja fuqek, ma nafx qal id-dinja il-missier tas-sema fuqek. Qal inti tista' għal kollox, tiflaħ għal kollox, inti b'saħħtek, inti mbirek, halleluja, inti mfejjaq. Inti suċċess, inti d-dawl tad-dinja, inti l-melħ tal-art. Halleluja, xejn ma jista' jiġri kontra tiegħek, dak kollu li jiġi kontra tiegħek. L-ebda ma msawra kontra tiegħek, mija se tirnexxi, għalkemm tifforma ma tirnexxix. Dak li Alla qal fuqek. Kemm aħna nitkellmu hekk? Kemm hawn Kristjani jgħixu r-revelazzjoni ta' min Alla jgħid li int? Amen? Jekk inti ma tqumx għal din ir-revelazzjoni u l-verità, id-destin tiegħek ħajkun handikappat.
Għax inti d-destin tiegħek huwa marbut ma' kif inti tara lilek innifsek. Jekk inti tara lilek innifsek batut, ħanejdilkom. Kliem li jużaw il-Kristjani daw Alla jbiri. Sewwa, ħanejdilkom. Kliem biex jużaw il-Kristjani li suppost jirrepreżentaw lill-Alla fuq din id-dinja. Sewwa, jien ikrah. Dik żgur qatt ma jgħidha fuq jiena. Jien sabiħ gustus u tal-ġen. U li kont naf, kun nista' mmur nieħu dejt li l-nifsi. Mmur nieħu li l-nifsi dejt. Għana l-ek titħaq, bis-serta d-nejlkom. I love being with me. I'm not joking. I know it sounds funny, but I'm not joking. I love being with me. I love my company. I'm really fun. Qatt ma mmerini li l-nifsi. Dejjem naqbel mi għan-nifsi. Halleluja. Grazzi mulej. Ħanedkom, intom qed taħsbu, tajjeb li titqu għax ħaġa sabiħa li halleluja li titqu. Imma dawn huma kliem li anke ssibhom fil-Bibbja taf. Tafx qal David fuq innifsu int? Kemm jien sabiħ mulej, grazzi tal-li għamiltni hekk. Taf li għalhekk David fuq innifsu? I am fearfully and wonderfully made bil-Ingliż. Fis-Salmi ta' 139. Infatti, hemm bosta stejjer fl-Iskrittura fejn Alla fl-imħabba u l-paċenzja tiegħu jaqbad il-uliedu jgħidulhom oj, stop it. Iqaf ejtfek fuq hekk innifsek. Wieħed minnhom hija Ġeremija, ġab kapitlu wieħed, mur qaraw Ġeremija kapitlu wieħed. Fejn Ġeremija bejt jgħid imma jiena ma naf xejn, jiena tifel, jiena kull ma jiena ġuvni, jiena min jien. Alla qalu stop it. Allu dak li dejt jien li int. Allu jekk jiena żiltek, mela int kapaċi. Jekk jien ittembrajtek, mela int kapaċi. Id-dinja bli tgħidlek, id-dinja bli ma tażlekx, tarmik, tgħidlek li mhux ħajrna xilek. Imma la tgħid il-Ġeremija allu, oj, allu int ħajrna xilek. Allu tibqax tgħidek fuq nifsek. Għalix taħseb li importanti għal li inti ma tgħidx ċertu affarijiet fuq nifsek. Għax inti għandek pjan, u l-pjan li Alla għandu għal-ħajtek int biss tista' twettqu mhux il-paster. U l-pjanu divin ta' Alla fuq ħajtek, once li twettqu, iġġib glorja lil Alla. Allora ġiri taħseb Alla, joqgħod jarak frokna titħassa lilek innifsek, jew tqum minn hemm u tibda tirrealizza minu jgħid u l-jienu tibda inti tgħid dak li jgħid il-jienu fuqek. Ħalli inti ġiblu glorja billi twettaq dak li Alla seħħlek biex twettaq. Meta inti tgħid Alla x'qal fuqek, m'intix qed tkun gburi, għax inti ma m'għamilx la lilek innifsek u laqqas fdejt lilek innifsek u laqqas tajt l-identità lilek innifsek. Da kollu tajulek Alla l-missier. Alleluja! Qed tifhmuha. Mela jekk jiena ngħid kemm jien sabiħ, naf li jien sabiħ. Taqbel u ma taqbilx ġaqbel mien nifsi. Alleluja. Issa, forsi għal ħadd ieħor u ikraħ, imma jekk huwa ikraħ minnu nnifsu forsi xi ikraħ. Jew għax pastor ħarsu li bl-ikraħ, forsi għax huma koroħ, mhux għax hemm. Amen. Int bħala proprjetà tal-Alla mifdi bid-dem qaddis ta' Ġesu Kristu m'għandekx dritt tgħidha fuq hekk. Mhux qed ngħidlek bl-akbar serjetà ngħidlek, m'għandekx dritt tgħidlek fuq hekk. Mela nsejna ngħidu li jiena ta' Ġesu, l-imbiċċanijak miċċa minnek mhijiex ta' Ġesu. Meta jiena tajt ħajt il-Kristu, jinsir proprjetà tal-Alla. Insir proprjetà tal-Alla. Kliemek irid jagħti glorja u ġieħ lil dak li fdik. Ma tagħti l-ebda ġieħ il-Alla jekk inti toqgħod tgħid jiena dudu tal-art, jiena trapp, jien ma tajjeb għal xejn, jien dejjem depressed, kull ma nipprova qatt ma jirnexxieli.
Ma tkunx qed iġġib glorja. Għaw min jgħid għax qed inkun umli, qed tkun, skużawni l-espressjoni, qed tkun tuba. Mhux umli. Kemm minnkom taħsbu li Ġesu huwa umli? Imitaw lilu. Ara ssibx il-Ġesu xi darba jgħidlek fuq innifsu. L-iktar wieħed umli. Murru waraw kemm il-darba Kristu jgħid jien hu xi ħaġa. U dak kollu li Kristu hu l-ewwel Ġwanni 4:7. Int. Everything that he is, I am. Not I'm going to be, I am. Mhux ħankun, jew ħajkolli, jien hu. Hekk tgħid l-Iskrittura ta' dak li huwa Kristu, jien hu. Bl-Ingliż jgħidlek, as he is, so am I. Mux in heaven, in this world. Taf li dejk l-Iskrittura. Imma dawn huma revelazzjonijiet li ma tantx għandek bżonn revelazzjoni, kull ma tagħmel tiddeċiedi li temmen xi miktub. Din mhux għax jien għandi xi revelazzjoni speċjali. Revelazzjoni meta ssir ħajtek imbagħad. Mhux għax għandek biss teorija u informazzjoni. S'issa għandkom informazzjoni, issa bdejxa. Bda ddikjara minn int kull filgħodu. Bdejt xejt Alla fuq kull filgħodu u ħanejdlek minn Malta tisplodi bil-qawwa tal-Ispirtu Talla. Għax imbagħad l-Ispirtu Talla jkollu ma xi ħaġa ma xi jaħdem, għax ma xejn ma jistax jaħdem, irid jaħdem ma dak ma l-ewli Talla. Il-kreazzjoni l-ewli Talla tistenna biex jimmanifestaw, mhux il-midinbin. Hello! Għax jien ikraħ ħadd ma jiffanzjani, għax jien tajt qalbi m'hemmx tagħmalija, għax jien issa kbir, għax jiena fqir, għax jiena broke, u għax ma nistax nagħmel hekk, u għax jien tant jiena dajjef, u tant jiena sfortunat, tant jiena broke, u spiċċat li ħajti, jien marit. Ħanejdukom aħwa. Tirrealizza u ma tirrealizzax. Taf x'inti tagħmel inti fir-realm spiritwali qed tipprofetizza l-futur ta' ħajtek. Tirrealizza jew ma tirrealizzax, għal għadu ma tagħmelx differenza. Inti li tagħmel qed tipprofetizza l-futur ta' ħajtek. Għaliex taħseb tgħid l-Iskrittura kemm il-darba li permezz tal-sinek tiddiġi dembirek u permezz tal-sinek tisħek li lek nifsek, m'hemm bżonn murant is-saqqara biex isħtek u laqqas il-kunjata. Il-kunjata tiegħi ma titkellimx hekk. Il-kunjata tiegħi ingrazzjalla hija mara Alla bħal. Amen. Din m'għandux x'aqsam għax int min taħseb li jaħseb daw il-kliem verament il-Kristjani jridu jifqu jgħiduhom. Għax ma wieħed bħali taf x'atturi kemm inti ċuċa għadek ignorant. U jiena nitħassrek u ma ngħidlek xejn, ngħidlek God bless you, bro. Mekk tieni ċans intik ħasla bl-Iskrittura. Mbagħad jaħsbuni li jiena arroganti għax nitkellem hekk. Mhux kwestjoni ta' arroganza. Dak li hu, dak li Alla jgħid li intu hu. U jekk inti taqbel ma dak li Alla qal li int, inti twettaq dak li Alla qal li int kapaċi twettaq. Amen. Halleluja. Fi ktib ta' Ġakbu jgħidilna li inti bil-sinek stess tista' tisħaq lilek innifsek. U bil-sinek stess tista' tbierek lilek innifsek. Għalfi, m'għandek bżonn il-barka tal-pastor. Tista' tbierek lilek innifsek kull jum dak li Alla qal fuqek innifsek. Alleluja! Amen, eżis aħwa. Meta daħal id-dnub fil-kreazzjoni, ġabitna nidru fil-realm spirituali bħal mostri. Sirna dewwa Alla, egoisti. Konna defeated, tallifa. Konna dominati mid-dnub u mid-demonju. Konna tallifa, konna fid-dlam, anzi konna dlam, aħna nifusna l-Bibja dejlek. Fi ktib ta' Efesin, kapitlu 5. Konna separati minn Alla. Mill-ħajja, mill-verità, mit-triq.
Issa, għandna l-verità, għandna l-ħajja, għandna d-dawl. Kristu jgħidlek, issa l-ħajja hija fik, hija d-dawl huwa fik, il-verità hija fik. Grazzi Ġesu. Amen. Il-kelma tal-Alla tallimna Ġewel kapitlu 4 vers 10 bil-Malti u fil-Bibja bil-Ingliż Ġewel 3 kapitlu 3 vers 10. Bil-Ingliż inħobb ngħid aħjar. Taf x'tgħidlek l-Iskrittura? Let the weak say. Are you saying that you are strong when you feel weak? Well, I don't feel it. Bil-Malti tgħidlek ħalli d-dajjef ħajjajt id-dajjef jien għall-bini. Ħanejdlek aħwa. Dawn huma eżerċizzi tal-fidi għax il-isimgħu tidu tifhmu sew. Spiritu Santu għajli, għallimna il-fidi dejjem tajt dak li Alla jgħid. U Alla jgħid, inti mfejjaq, mhux inti marit. Inti mbierek, mhux inti misħut. Inti jirnexxilek, mhux qatt ma jirnexxili f'xejn. Għalhekk il-messaġġ tal-lejla għax il-jien hu, minħabba il-jien hu, jien hu. Dik hija l-verità, dik hija r-revelazzjoni. Mela Alla tgħidlek, mela ekdeb. Akka tgħidlek Alla jgħidlek tikdeb. Imma pastor, għax allura jekk jiena tinħossni dajjef noqgħod ngħid jiena b'saħħti. Inti titħossu b'saħħtek. Tħossu b'saħħtek, mela ebda qgħid dak li Alla jgħid fuqek. Għax l-Iskrittura wkoll fil-Ktieb ta' Ġakbok kapitlu 3 tgħidlek il-sinek jaffettwalek il-ġismek inkluż. Għalhekk imbagħad fil-Ktieb tal-Lut kapitlu Romani 12 fil-Iskrittura popolari Romani 12 vers 2 tgħidlek ġeddu femitkom ġeddet, jiġifieri renew, iġġedded. Għaliex qabel kont taħsibha mod. U Alla se jgħidlek permezz tal-kelma tiegħi irridek taħsibha kif naħsibha jien. Għalhekk il-bniedem li mhux irreġenerat, mhux imwieled minn ġdid, il-Kristjan li jitkellem skont dawn il-veritajiet jaħsbu gburi. Mhux kwestjoni ta' gburi. Jekk Alla lilek jgħidlek insabiħ, iqafejt kemm jien ikrah. Jekk Alla jgħid fuqek inti mbieħek, ta' xejn ta' xi misħut. Għax apparti li qed tisħaq lejn nifsek, qed giddeb lil Alla. Taf li qed giddeb lil Alla? Jekk Alla jgħidlek jekk jiena tajtek is-suċċess u seħħlek biex ikollok suċċess. U inti tgħidilna qatt ma jkolli suċċess, qatt ma jkolli suċċess f'xejn, nagħmel dejjem ma jnexxilix. Iqafejtek. Iqafejda di. Għaliex inti qed dak il-kliem fih sustanza. Dak il-kliem fih sustanza. Dak kollu li Kristu hu jien hu. Kristu re, int re? Iva jew le? Kristu saċerdot, in saċerdot? Taf li tkellma, ħanna likom Skrittura s-sasset, morru fil-Ktieb tal-Lut kapitlu 3 malaj. Dominik, come in. Lut, 3 isimgħu għadi. Għalhekk l-aħwa għad-disin li għandkom sem fis-sejħa tas-sema, aħsbu f'Ġesu l-Apostlu u l-qassis il-kbir li aħna nistqarru. Bil-Malti hija naqa blinding. Ma isimgħu xi tgħid bl-Ingliż. Therefore, holy brethren, aħwa qaddisa, partakers of the heavenly calling, dawk li jinkom għandkom sew fis-sejħa li ġejja mis-sema. Consider the apostle and the high priest. Ikkonsidraw l-apostlu l-kbir u l-qassis il-kbir tal-istqarrija tagħna. Ma nafx jekk battu ta' din, to? Il-qassis il-kbir illum fit-testament il-qadim kien jidħol jirrepreżenta lilek darba fis-sena l-qassis il-kbir u joffri id-nubiet tal-poplu kollu fuq dak il-ħaruf u l-ħaruf
imutu jxerred demmu għal-poplu kollu. Illum il-qasis il-kbir tiegħek u tiegħek, taħseb li qed joffri d-nubit tiegħek illum il-qasis il-kbir? Iva jew le? Le. Dak tiġamlu darba dejjem fuq is-salib. Illum taf x'qed joffri? L-istqarrija tiegħek. He is the high priest of our confession, not the high priest of our sin. Mela jekk il-Bibja tgħidlek int imbierek, int imwieled mill-ġdid, int qaddis. Mela kull filgħodu wara nofsinhar, fil-għaxija, qabel ma torqod, għamela meta trid, kuljum tgħid jien qaddis. Grazzi mulej li jiena qaddis, għaliex għax għalejk jien qaddis. Grazzi mulej li jiena imbierek, għaliex għax għalejk li jiena imbierek fi Kristu. Grazzi mulej li jien infejja, għaliex jien infejja, għax inħossa jista' ma tinħossej. Qabel ma jiena ġejt ippritkajtilkom illum taf x'għedt t-tifel, qedlu klapalija għax dak li ħanipritka ma tinħossej minnu. Ma jpretkax bil-ħass. Kieku minn 150 biz, nofsi darom, jek nimxi bil-ħass. Għaw nies jiġu bil-knisja, meta jħossuhom tajjeb. Għax ma nħossniex bħalissa, ma nħoss li għandi niġi bħalissa il-ħass. Mela in persuna ta' ħass, in persuna ta' dab, ta' pat. Mela ħass, Alla ħares il-pastors jimxu bil-ħass, għax il-knejjes kieku nofs is-sena magħluqin. Ifhem li jiena u inti poplu ta' patt, nimxu f'patt, nistqarru patt, nitkellmu patt, u għalhekk kliemna għandu jixbaħ kliem Alla u Kristu. Halleluja. Amen. Kull darba li jiena ngħid min jiena skont il-wedit Alla, skont l-identità tiegħi fi Kristu, inti qed tipprofetizza id-destin ta' ħajtek fuqek u l-identità tiegħek. Xi ħaġa vera din, ħadd qatt ma mar oltre minn dak li jara lilu nnifsu. You can never go beyond what you see yourself. U Alla millilek ħafifa, ħanejdlek jiena min inti. ħanejdlek jiena x'kapaċi tagħmel. ħanejdlek jiena x'għandek. Halleluja. Thank you, Lord. Illum fuq tiegħek. Għaraf li inti ġejt imwieled minn I am. Jienu, mhux inkont, jew ħankun. Għalhekk interessanti fil-Bibja ma tgħidlekx inti ħadkun imbierek, tgħidlek inti imbierek. Innu taw kliem Ġesu. Anke meta jaħfer id-nubit qatt ma qalhom morru fil-futur ħanaħfilkom. Mur, nubidek tiġa. Mur, inti imbierek. Mur, il-morda. Mur, inti kif? Tiġa. Il-passat Alla huwa l-futur tiegħek. Għabadda di. Għalhekk meta jekk hemm bżonn għall-Ministeru, jekk hemm binja, jekk hemm kamera, jekk hemm missjoni, nsejħilha imħallsa. Mhux ħadd tkun imħallsa. Qabel ma kelli revelazzjoni ta' ċertu affarijiet, meta l-mulej sejjaħli biex imur Bible College, kien qal li kelma ċarissima. U għetlu, mulej, m'għandix flus biex imur Bible College. Dak kien jistess qal li it's already paid for. U spiċċajt mort sentej wara. Xi ħaġa tal-ġen. Trid ngħidilkom xi ħaġa tal-ġen?
Jiena u inti nibdew mill-bidu, u mbagħad nispiċċaw fl-aħħar. Alla jibda mill-fl-aħħar. U jibda jorik il-bidu. Imma taġġa sar l-aħħar. You see, he shows you the end from the beginning. Biex inti u jiena nimxu f'din ir-realtà, trid tara lilek innifsek tiġà mbierek, trid tara lilek innifsek tiġà mfejjaq, trid tara lilek innifsek tiġà suċċess, trid tara lilek innifsek tiġà rnexxielek. Min jaf jekk hux ħajr nexxieli, ħajr nexxielek. X'Alla tiġà ħajr nexxielek. Ħadd fiq! Għaliex, x'Alla tiġà għalek inti mfejjaq. Alla hekk jaħdem, l-Alla tagħna hekk jaħdem. Jibda il-estik kollox, mbagħad he starts revealing it, little by little. But you already know the end from the beginning. That's right. That's right, I'm dik id-diska, that's right. I'm diska. Jien u dak li ju, għax dak li ju, jgħid min jien ju. Amen. U xi kultant, mhux iktar saw hemm bżonn. Isimgħuni sew x'għanidilkom. Isimgħuni sew x'għanidilkom. Xi kultant mhux iktar saw, jiena nħeġġitkom sumu. Sumu kif imexxikom ispirtu talla. Xi kultant mhux iktar talb hemm bżonn, mhux qed ngħidilkom titolbux. Xi kultant mhux iktar qari tal-Bibja hemm bżonn, mhux qed ngħidilkom taqrawx il-Bibja. Xi kultant hemm bżonn li inti terġa' tagħmel naqa' recalibration u tgħid jiena x'qed ngħid fuq innifsi rigward għal Alla fuqi. Għaliex inti trid manifesta f'ħajtek dak li Alla diġà għalek diġà hu. Għalfejn tipprova titlob Alla jipprovdilek meta għalek inti diġà provdejtlek. Ġesu għarrajt tiegħi xejn. Mula jipprovdili, diġà jipprovdejtlek. Mula jgħinni, diġà għandek. Mula jkun miegħek, diġà jgħidlek ħankun miegħek. Tinnota li aħna ħafna drabi nitolbu affarijiet li Alla diġà għalek diġà ħajkun tiegħek. Għaliex, għax Alla diġà jara t-tmiem mill-bidu. As far as God is concerned, inti diġà mfejja, inti diġà mbierek, inti diġà salvat, inti diġà maħfur, kol ma tittamel temnu u tirċivih u tibda tgħid l-istess kliem li Alla qal fuqek. Halleluja, dik hija l-verità. Halleluja! Amen. Kulħadd iqum bil-wifqa. Halleluja. Olli dejkom li l-mulej. ħanamlu stqarrija ta' fidi flimkien. Grazzi Ġesu. Grazzi mulej. Ikkun infaħħar ismek mulej. Irringrazzjaw il-mulej, jibdaw irringrazzjaw minn qalbek. Jekk inti kont xi wieħed minn dawk li tgħid xejn ma jirnexxieli, dejjem kollox imur li ħażin. Ibda biddel id-diska kjoġbok. Għax apparti li qed giddeb l-Alla, qed tpaxxi lill-għadu, qed tisħet lilek innifsek u dak li qed tipprofetizza fuq ħajtek. U jekk inti kemm minnkom tixtiequ ġibu glorja lill-Alla bil-ħajja tiegħek. Mela bada l-lezzjoni ta' ngħidlek. X'meta inti tgħid xina xejn ma jirnexxieli, inti taħseb li Alla tirċivi glorja bda żej. Meta tgħid għax jiena għal xejn qatt ma ħanfiq, inti taħseb li tiġib xi glorja Alla meta tgħid hekk. Halleluja. Glorja lek mulej. Thank you, Jesus. Ikkun infaħħar l-isem qaddis tiegħek mulej. Halleluja to Jesus. Kulħadd jitlob miegħi issa stess. Missi qaddis. Nibda billi ngħidlek grazzi. Għaliex kbir huwa l-wirt li ħallejt li permezz ta' ibnek Ġesu. Skont il-kelma tiegħek tal-patt, dak kollu li Ġesu għandu, jiena sirt werrit tiegħu miegħu. Skont dak kollu li Ġesu hu, jien sirt nixbaħ lilu fl-identità tiegħi
f'dak li Ġesu hu. Skont il-kelma tiegħek mulej, inti tgħidilna li f'din id-dinja aħna sirna bħalu. L-ewwel Ġwanni 4:17. Għalhekk mulej nixtieq nibda wara din il-kelma aħfilli fejn b'fommi bit-twemmin tiegħi bil-meditazzjoni ta' moħħi fejn jien ma ġibx glorja b'dak li nemmint u stqarrejt il-limitajt saħansitra li nnifsi. Kus probabbli xi drabi wkoll paxxejt il-ladu. Għalhekk nitolbok aħfilli missi. U Alla tal-eżerċti il jien hu dak li jista' kollox. Mulej millum il-qoddim ejni biex minn fommi joħorġu kliem li jġibu lilek glorja, jagħtu lilek ġieħ, għaliex dak kollu li inti sejjaħ li biex inkun, dak kollu li inti sejjaħ li biex jien nakwista u jirnexxi li fih, inti dan diġà għamiltu għalija kollu mulej. Tajtni wirt, mhux biex naħdem għalih, imma biex nirċevih bil-fidi. Għalhekk illum niddikjara minn fommi skont klimek stess mulej li llum jiena iben Alla l-ħaj. Mifdi bid-dem qaddis u prezzjuż ta' Ġesu Kristu Sidi. Illum jien imbierek. Illum jien qaddis bl-Ispiritu Santu. Illum jien it-tempju tal-Ispiritu Santu u Alla jammar fija. Meta int krejajtni mulej u fdejtni, int ma miltnix ċittadin tal-klassi baxxa, imma tal-aqwa klassi, prima klassi. Għax fdejtni, salvajtni, tajtni qalb ġdida, tajtni natura ġdida. Mulej, għamiltni da kollu li int fi Kristu Ġesu. Imbirek, mażul, midluk, kapaċi, suċċess, dawl, imħabba, verità, rebbieħ, vittorjus, bil-qawwa tiegħek missier. Illum minn flok jiena niġi dominat illum niddomina fuq id-dlamijiet, fuq id-dmub u fuq dak kollu li l-għadu jipprova jġib kontra tiegħi. Mulejjejni biex minn fommi ma joħroġ kliem dispreċċattiv, imma kliem li jibnini u jibnini l-dawk ta' madwari. Mulej qaddis, grazzi. Illum niddikjara li konsagra fommi, klemi, l-identità tiegħi u millum il-qoddim ngħid biss dak li inti tajt fuqi mulej fis-sem Ġesu Kristu. U nitolbok mulej, ikkanċella minn fuq ħajti kliem li jien stess stqarrejt li limita lili id-destin tiegħi. Mulej, hija xewqa ta' qalbi li l-pjan tiegħek f'ħajti jitwettaq fis-sem Ġesu Kristu. Għalhekk qed li mulej il-ġiem fuq fommi u għamil li jassa ma bibx u ftejja biex minn dan il-fom joħorġu kliem Alla nnifsu li jibni, jirrestawra u jfejjaq sewlini u l-dawk ta' madwari mulej. Għaliex jien dak li tajt li int u jienu dak li tajt li jien u mulej millum il-qoddim għal glorja tijak fissem Ġesu Kristu niddikjara bil-fidi minħabba il-jien għalhekk jien x'jien jien dak li jien minħabba il-jien Jahwe jienu dak kollu li għandi bżonn tiġà għandi dak kollu li trid insir tiġà jienu dak kollu li hemm lesta lija ħanimxi fih għal glorja tiegħek missier. Grazzi mulej. Għamel li dan il-klim isir revelazzjoni u ma ninsih qatt
biex noqgħod attent biex minn dan il-fom, minn dawn il-ħsibijiet joħorġu biss kliem ta' ħajja, ta' dawl, ta' verità. Għal-glorja tiegħek Missien. Fissem Ġesu Kristu. Bil-qawwa u l-awtorità ta' Ġesu mulej, nikkanċella kull kelma negattiva, kull saħta li qaġġet mistqarra fuq ħajti. Sew jekk ix minn fom mistess, jew minn fom ħadd ieħor madwar ħajti. L-ebda kelma ma qatt tirnexxi fil-ħajja tiegħi li twur kontra l-kelma tiegħek. Illum jien inqum fl-ispirtu u nwettaq il-kliem tiegħek fuq ħajti mulej biex bekk biss nista' nkun ġib lilek kull glorja u tifħir kif jixraqlek f'isem Ġesu Kristu. Amen. Amen. Halleluja. Halleluja. Amen. Daw kollha li intom fuq YouTube u Facebook. Dan il-kliem kien biex jibnik jina kull ma kont biss il-pappagall. Għaxan huwa mhux klimi, mhux idea tiegħi, huma kliem Kristu. Għalhekk millum qudiem issimgħu, għamlu ħajjitkom dan il-messaġġ biex bekk iġibu glorja lil Sidna Ġesu. Alleluja. Narawkom għadek għal